Permezz ta' deputat Graziella Gallia l-Partit Nazzjonalista baqa' jiddefendi lil Joe Ellis wara li ċeda Bernard Grech. Dan hekk kif ħareġ li d-deputat nazzjonalista Joe Ellis stess ammetta li kellu interess fi proġett infrastrutturali f'Għawdex li dwaru huwa stess kien għamel pressjoni fil-Parlament. Meta mistoqsija minn One News waqt konferenza l-aħbarijiet jekk taqbilx mal-kap Bernard Grech li l-istorja ta' Ellis hija magħluqa, Gallia iddefendiet lil Ellis. Onorevoli Gallia, inti bħal kap tgħid li l-każ ta' Joe Ellis huwa magħluq? Nazzjonalista diġà ħareġ stqarrija dwar dan il-każ kien il-propju il-Partit Laburista f'sens ta' paniku il-propju ħoloq gidba dwar xi ħadd ieħor anke biex jipprovja jiddevja l-attenzjoni illi fil-fatt il-kumpanja li Joe Ellis huwa azzjonist fiha fil-fatt ma kienet f'kuntratt mal-gvern ma kienet biss sempliċement. Ma kellux interess l-Onorevoli Ellis? Possibbli tgħid li gidba din? Fl-aħħar jiem mal-ġurnalisti Bernard Grech ċeda l-Ellis li kien batnant il-kap nazzjonalista insaqsu għala jrid ikeċċieħ. Bieraħ saqsejt il-Joe Ellis għaliex trid tkeċċieħ inti u għalinna nsaqsu lilek tgħidilna għaliex. Dwar Joe Ellis jiena smajt dak illi kellu x'jgħidli l-ispjega tiegħu sa issa jiena kuntent dik l-ispjega u allura dik il-kwistjoni hija magħluqa f'dan is-sens. Kienet il-gazzetta Kulħadd li kienet żvelat kif fil-waqt li fil-Parlament Ellis kien qed jagħmel pressjoni b'tali mod li jinfluwenza r-rata li bih jimxi x-xogħol fuq il-proġett tal-Gvern f'toroq fejn silem u limiti tan-nadur, il-kumpanija tiegħu bil-moħħbi kienet qiegħda tipprovdi kwantità ta' materjal tal-kostruzzjoni għall-istess proġett. Imkejjen fid-Dar Ċentrali qalulna li l-kap Bernard Grech kellu pressjoni biex Joe Ellis, avukat ukoll tal-Għaqda Repubblika, jibqa' u ma jitwarrabx. Din il-pressjoni kibret speċjalment wara r-rapport tal-Gazzetta Illum tal-Ħadd li kompla ma dak li kienet qed tirrapporta il-Gazzetta Kulħadd sa mill-bidu. Konxu li d-dellijiet fuq Ellis huma serji, Bernard Grech ħareġ jgħid li l-każ huwa magħluq bi Graziella Gallia tkompli tipprova tmewwet is-serjetà tad-dellijiet fuq deputat ieħor nazzjonalista.